ħriġna bi proposta konkreta dwar il-ħolqien tax-xogħol u dan mill-oppożizzjoni. Affarijiet li mhux qed jagħmilhom il-gvern mill-gvern qed tagħmilhom l-oppożizzjoni. Mhux normali li jiġru dawn l-affarijiet, imma jekk għandna gvern inkompetenti illi mhuwiex kapaċi joħloq ix-xogħol f'dal-pajjiż, xi ħadd irid jitkellem u l-gvern ma tkellimx, ħanitkellmu aħna. Issa għandna sena sħiħa ta' gvern laburista. F'sena sħiħa ta' gvern laburista f'Marzu l-aħħar statistika ħarġet illum qed tgħidilna li l-qatt żdied bi-300. Jiena nippretendi bħala kap tal-oppożizzjoni illi l-inqas ħaġa illi għandu jagħmel il-gvern hija inkjesta serja, inkjesta indipendenti u jkun hemm xi ħadd illi tassew jerfa' ir-responsabbiltà politika tal-iskandlu kbir illi qed iseħħ fil-tqassim tal-mediċini. Il-Partit Nazzjonalista ser jiċċelebra l-10 sena anniversarju billi niltaqgħu fi Pjazza San George nar l-erba il-Belt Valletta sabiex bħala partit ukoll natu is-sem tagħna b'sens ta' kburija għal din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa ta' 10 snin illi bidlu lill-pajjiż, bidlu wkoll il-kors tal-istorja ta' pajjiżna illi għamluna parti mill-familja Ewropea.